Id-deheb l-nstab fid-dar tal-koppja ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski huwa stmat li jiswa 106,000 euro. Dan skont espert imqabbad mill-Qorti fosthom ġiżirana li tiswa fuq it-3,000 euro u ċurkett li l-valur tiegħu jammonta għal 1,600 euro. Intant fil-Qorti l-Avukat Joe Brincat li qed jirrappreżenta lil Viktor Dragomanski, wieħed mill-akkużati, talab għat-tnaqqis fl-akkużi miġjuba kontra l-klijent tiegħu. Dan fid-dawl ta' evidenza ġdida li ntqal li turi li Dragomanski kien biss il-persuna li saq il-karozza li ntużat fil-ħarba mis-serqa u li ma kienx fid-dar fejn inqatlu iż-żewġ persuni. Intqal li dan skont filmat elevati minn kameras tas-sigurtà u minn marki tas-swaba. Il-Qorti poġġiet taħt attakkuża l-Surġent tal-Pulizija Glenn Carabott wara li qalet li tresqu biżżejjed provi kontrih. Carabott ta' 40 sena mill-imtarfa jinsab mixli l-istupra tfajla meta mar f'dara biex jinvestiga serqa. L-akkużat talab għal ħelsien mill-arrest iżda din it-talba ġiet miċħuda. Ix-xhieda tal-vittma nstemet wara bibien magħluqa. Qabel ix-xhieda tal-vittma xed l-Ispettur John Spiteri fejn ippreżenta ktieb li kien ġie ssekwestrat mill-Pulizija meta l-akkużat ġie arrestat. Qal kif dan il-ktieb ikollu kull uffiċjal u jintuża sabiex jitniżlu noti relatati mal-każ li jkunu qegħdin jinvestigaw. Kit Vassallo u martu Ġozett Demikoli Miżurri ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li l-Avukat Ġenerali ma sab l-ebda oġġezzjoni bid-deċiżjoni li kienet ħadet il-Qorti tal-Maġistrati. Il-koppja qed tiġi akkużata li jimpurtat kilogramma ta' droga sintetika u li ma kinitx għall-użu personali tagħha. Intqal kif il-ġimgħa l-oħra l-Pulizija ssorveljat lill-koppja u ġie interċettat pakkett li kien fih droga. Wara li saret tfittxija fid-dar tal-akkużati nstabet droga oħra suspettata eroina u kokaina.